Pellegrini tat-tama, hekk qed jiġu deskritti l-miljun żagħżugħ u żagħżugħa li f'dawn il-jiem marru Ruma biex mis-Sibt sal-Ħadd jgħixu l-ġublow taż-żgħażagħ u wkoll il-jum dinji taż-żgħażagħ. Dan in-numru qabeż sew dak li kien mistenni. Pellegrini żgħażagħ minn 146 pajjiż inġabru bi ħġarhom biex jgħixu dan il-ġublow taż-żgħażagħ propju fis-sena tal-ġublow tat-tama li hu l-ewwel wieħed tal-Papa Ljun 14 li mistenni jasal f'Tor Vergata s-Sibt fit-8:30 ta' filgħaxija b'helikopter. Ftit sigħat qabel din il-velja l-Papa qal li hu ta' privileġġ u wkoll barka għalih li ltaqa' ma' dawn iż-żgħażagħ minn madwar id-dinja kollha li qal jgħixu l-fidi b'entużjażmu. Kif mistenni, it-Taljani jammontaw għall-ikbar numru ta' Pellegrini, 70,000. Madankollu minn pajjiżi bħal Korea waslu 1500 żagħżugħ u żagħżugħa. Fost il-Pellegrini f'Tor Vergata żgħażagħ Maltin minn diversi gruppi u għaqdiet. Tkellimna ma' 3 żgħażagħ Maltin li telgħu fi grupp imdaqqas ta' 300 żagħżugħ u żagħżugħa oħra mill-mixja neokatekumenali. Nafu kemm diffiċli biex illum il-ġurnata tgħix bħala nisrani, imma aktar pellegrinaġġ ħajkun jista' jagħtini iktar tama biex nkun nistgħu nimxu fil-kelma tagħna. Jiena ngħid għal dan il-ġublew tal-tama biex nistenna l-Papa ħalli nistenna din il-kelma li għandu jtini fil-ħajja tiegħi biex nkun nista' nkompli nsaħħaħ il-fidi tiegħi. Ġejna hawnhekk biex qegħdin nistennew bħalissa il-Papa Ljun, il-Papa l-ġdid biex jħabbrilna din il-kelma ta' tama. Il-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni qalet li tilqa' b'ferħ dawn il-miljun żagħżugħ u żagħżugħa f'pajjiżha u fakret meta 25 sena ilu f'Tor Vergata wkoll il-Papa Giovanni Paolo II kellu 2 miljun żgħażagħ li qalet imlew Ruma b'ħoss kbir ta' fidi u mħabba. Qalet li wasal il-mument li ż-żgħażagħ dinjija jerġgħu jimlew il-kapitali Taljana b'dawn l-emozzjonijiet.